Tifsira ċara ta' kemm Malta baqgħet temmen fid-dialogu u l-paċi u allura bil-fatt li rnexxilna nġibu Ministri tal-Affarijiet Barranin mill-Ukrajna, mill-Russja, mill-Istati Uniti, dak ifisser illi aħna ngawdu minn kredibilità mill-komunità internazzjonali li nistgħu nkunu pont ta' dialogu anka f'mumenti bħal dawn fejn għandek il-kwistjoni tal-gwerra ta' aggressjoni min-naħa Russa fuq l-Ukrajna illi għadha hemmhekk pendenti u għadha trid tiġi riżolta. Dan intqal mis-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru u Ministeru għall-Affarijiet Barranin Christopher Cutajar f'kumment ma' News l-għadda li intemm il-Kunsill Ministerjali tal-OSCE li sar f'pajjiżna. Cutajar spjega li s-sena l-oħra Malta irnexxilha ġġib l-appoġġ tal-pajjiżi tal-OSCE biex din is-sena kellha l-preżenza ta' din l-organizzazzjoni. B'dan il-Kunsill Ministerjali ġab il-qbil tal-pajjiżi kollha biex ikun hemm ftehim dwar it-tmexxija wara xhur ta' nuqqas taqbil dwar dan. Fejn Malta irnexxilha iġġib il-fiduċja ta' 57 membru stat ta' din l-organizzazzjoni u setet tagħti ħajja ta' sena oħra lil din l-organizzazzjoni. Barra minn hekk imma rajna illi f'mumenti matul din is-sena kien hemm il-qtieħ il-qalb illi jinstab ftehim għall-erba' pożizzjonijiet għolja ta' din l-organizzazzjoni u f'Malta intlaħaq ftehim biex għat-3 snin li ġejjin din l-organizzazzjoni tista' ikollha tmexxija effettiva biex timxi l qudiem.